Ix-xibka ta' spjunaċ fuq ċittadini privati orkestrata mill-Partit Nazjonalista kienet deskritta bħala wahda mill-akbar skandli fl-axħar snin. Il-proċess kien maħsub li jimxib dan il-mod. L-informazzjoni personali ta' persuna li tmur b'talba jew il-ment f'Ministeru, Segretarjat jew Departiment kella tasal Kastilja. Uffiċċja l-għoli f'Kastilja kienet assenjata biex tiġbor din l-informazzjoni personali ta' individwi fil format Excel file u tibata fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-proċess imur kontra dak li jem stipulat fa' artiklu 47 tal-att tal-protezzjoni u privatezza ta' data li tratta kazijiet li fjom informazzjoni personali ta' cittadini tkun proċessat ta' il l-konsens ċar tal-persuna voluta. Id dettalji tal-proċess kienu elenkati female li segretarju ġenerali nazjonalista Paolo Borċu Livir bat fl ta' novembru tal-2008 li l-persuni kollan voluti, inkluż l-ministri u s-segretarji parlamentari kollha. Esklus Jason Azzopardi, għalix minn flok bizbal Paolo Borċu Liver bata l jason Mekallef, dak iżmin segretarju ġenerali tal-Partit Laburista. Konxi minn l-izbal li kien sar l uffiċċju tal prim ministru batu risposta ministri u segretarji parlamentari biex ma jeksrux il-liġi tal-protezzjoni tad-data. Min kiet tal-bit persistenti minn Paolo Borċu Liver biex il-kas jinsam mistur, il-Partit Laburista fl erba ta' Deċembru ressa' element u il-Kommissarju ta' d-data. F'konferenza tal aħbarijiet il-Partit Laburista zvela dettalji preċizi tal-email li fija Paolo Borċu Liver jati rendi kont ta' minn kien parti mill proċess Alla a partikolari li matula kienu diskussa l-aspetti loġistiċi ta' kif se jaħdem il-proċess kien prezenti preżenti l-Kap tal-Customer Care ta' kull Ministeru u Segretarju Parlamentari kif ukoll iż-żewġ mill-OPM, Charmaine Gerada u Alfred Manjon. Prezenti u kien hemm Charles De Kere Kerel Aquilina u Ivan Falzon li Paolo Porġ li vir stess referenza għalhom bħala innis involuti fil-proċess qabel elezzjoni Prova ċara li dan il-proċess kien kontinuazzjoni ta' dak li kien qed isir qabel l-elezzjoni ġenerali. Nemnu l-irresponsabilta politika ta' interament fiħdan u fħoġor il-Prim Ministru. Huwa il-Prim Ministru li jrid iwieġeb, huwa il-Prim Ministru li jrid jagħti kont ta' dan l-aġir, huwa l-Prim Ministru li jista' jrid il-passi kollha neċessarji li lin minn kull indagini teknika li jista' jagħmel il-Kummissarju għall-Protezzjoni tad-Dejta, hemm ġudizzju politiku li l-poplu jistenna li l-Prim Ministru għandu jieħu. Dakinhar stess, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista konferenz konferenza tal-aħbarijiet bil-għan li ġustifika il pjan li kien qed jitfassal. Bil-pubblikazzjoni ta' din l-email jidher biċċar illi fl-ebda ħin ma' l-Partit Nazjonalista jew jien li nerfa' kull responsabbilta' għal kontenut ta' din l-email ma' kisret bxie mot xie dispozizjoni tal liġi waħda lan azdik ta' Data Protection Act. Jiena moralment konvent illi ma' vizzjajt ma' mill lebda ħaġa li tikser il dispożizzjonijiet tal liġi. 358 jun wara li tressaq l ment mill-Partit Laborista, il-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Data jikkonkludi l-investigazzjoni tiegħu. Il-Kummissarju tad-Data jwissil il Pawlu Bolc Liver li tal-balljame setgħet ikollha konsegwenzi serji fil-konfronta dritta tal-privatezza ta' dawk l-individwi li kienet toħroġ l-informazzjoni personali tagħhom.